Fl-ewwel missjoni spazjali li se tipparteċipa fiha Malta, l-istudenti flimkien mal-ġenituri tagħhom u l-ħaddiema tal-Iskola San Andrea fl-Imġar se jkunu qegħdin ixandru l-appell tagħhom għall-azzjoni kontra t-tibdil tal-klima mill-ispazju. Bl-isem ta' Do It Now, il-messaġġ ta' din il-kanzunetta huwa wieħed ċar li kull wieħed u waħda minnha jeħtieġ li jagħmel dak kollu possibbli sabiex inwaqfu l-effetti tat-tibdil fil-klima milli jkunu irreversabbli. David Mikallef, manager anzjan fih dan l-Iskola ta' San Andrea, spjega kif din il-kanzunetta kull min ipparteċipa jrid biss li jilħaq kull persuna Maltija sabiex jisma' dan il-messaġġ. L-appell tagħna bħala skola, aħna Sing for the Climate, il-messaġġ qiegħed hemmhekk huwa messaġġ vera dirett u vera sempliċi fl-istess ħin, jiġifieri li qegħdin nitolbu huwa li kull persuna li għandna f'Malta tittieħu azzjoni b'mod kollettiv. U ma naħsibx li għadna fi żmien li noqogħdu niddiskutu x'nistgħu x'nagħmlu, però dan huwa żmien tal-azzjoni. Sostna wkoll kif huma kienu fortunati li l-iskola għandha fih dana bosta nies b'talent li kollha taw il-ħiliet artistiċi tagħhom għal din il-kanzunetta. U għalaq b'appelli l-organizzazzjonijiet u skejjel oħra sabiex isemmaw leħinhom f'dan iż-żmien kruċjali fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Bi proġett bħal dan aħna qegħdin inħajru skejjel oħra, organizzazzjonijiet oħra biex jirrekordjaw il-verżjoni tagħhom u tkun il-bidu ta' azzjoni. Kliem li qegħdin fid-disk nifisha.